Fil-kelma verità Ġesu jifhem il-fedeltà ta' Alla. Alla li meta jgħidlek inħobbok, jħobbok bis-serjetà. Aħna ħafna drabi fit-triq tagħna notru, niddevjaw u għalhekk u ħallas b'demmu biex ikonna l-qawwa nirritornaw lejn it-triq tal-verità li hija t-triq tal-imħabba. Aħna ħafna drabi inwebsu qalbna għal xulxin. Donnu ma tinteressanix iżjed il-verità. Donnu dak kollu li mhux verità jattirana iżjed, jisseduċina, ir-rabja għal xulxin, il-kliem qiebes, il-malafama, il-kalunja, il-vjolenza, l-inġustizzja. Aħna l-komunità ta' Ġesu, fiex aħna? Meta aħna imbejdu f'qalbna għal xulxin, nikkalpestaw lil xulxin, mod speċjali lil minu li żjed dajjef fostna. Aħna bil-mod il-mod nikkundannaw lilna nfusna għall-erda tagħna nfusna, mhux għall-ħelsien tagħna nfusna. Aħna inħadnu il-valuri tal-għoża tas-sew, tar-rispett lejn kull minu batut, żvantaġġat, bżonnijiet speċjali. F'sitwazzjonijiet ta' diffikultà aħna nkunu qegħdin niskopru il-verità sabiħa tal-umanità tagħna. Jalla l-Mulej fil-ħnina tiegħu idaħħalna fis-saltna tiegħu ta' mħabba, ta' modrija, ta' għoża, is-saltna tiegħu ta' verità.